Iċ-ċirkostanzi għadhom diffiċli u issa rridu naraw l-impatt matul ix-xhur tax-Xitwa. Hekk sostna mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering waqt intervista fuq TVM fejn meta mistoqsi dwar x'qed jistenna mill-baġġett ta' Ottubru huwa saħaq illi hemm bżonn li l-vouchers maħruġa mill-Gvern għandhom jiġu estiżi sa' Diċembru. Ir-rappreżentant tal-ACE faħħar il-miżura tal-vouchers proposta li kienet preżentata mill-Partit Nazzjonalista. Qed naspiraw li l-sistema tal-vouchers tarġa' tinħareġ biex tikkaverja il-perjodu sa' Diċembru għax kif qed tgħid inti il-Milied qiegħed magħna importanti ferm li nibqgħu għaddejjin matul dan ix-xhur diffiċli. Paċ saħaq illi din is-sistema trid tifrex sal-jiem tal-Milied bilan illi n-negozji jibqgħu miftuħa wa sostna illi l-impatt tal-pandemija u l-miżuri ta' mitigazzjoni mod partikolari tad-distanza fiżika ser inkunu qed narawhom tul il-ġimgħat tax-Xitwa meta l-klijenti jieqfu jiklu barra. Għalaqstant l-Assoċjazzjoni ser tkun qed tippreżenta set ta' proposti biex il-problema tittaffa. Issa ġej il-fattur tax-Xitwa, l-element ix-xita u hekk jekk ħajkun hemm impatt negattiv ħabba social distancing ħanaraw issa matul ix-xhur tax-Xitwa. Stabbiliment li għandu mitkafer ġewwa il-massimu li ħajkun jista' bil-guidelines kif huma jagħmel forsi 40 cover. Paċ insista li għatawn element ta' inċertezza u appella sabiex ma' kull miżura li tittieħed brabta ma' settur tal-catering għandhom bżonn jiġu konsultati r-rappreżentanti tan-negozji bilan li jsemmu it-ħassib tagħhom. Huwa qal illi element li jissemma ftit li xejn huwa l-fatt li hemm stabbilimenti illi effettivament għalqu minn Marzu l-hawn minħabba li mefelħux id-daqqa ekonomika u għalhekk Paċ appella sabiex tal-inqas is-sussidji mogħtija mill-Gvern ikunu ugwali għal kulħadd. Element li jissemma ftit li xejn huwa li xi ftit stabbilimenti għalqu minn Marzu l-hawn. Il-fatt li ttieħdu €800 waqt li l-istess tip ta' xogħol ingħataw €600 lir-ristoranti, naħseb kien daqsxejn ta' deċiżjoni fejn ma ġewx involuti n-nies fis-settur tagħna. Paċ insista illi l-unions u l-assoċjazzjonijiet għandhom ikunu involuti f'kull pass u deċiżjoni illi jieħu l-Gvern.